Aljeni, bombi, sparar, dan huwa l-ktieb li ħanqaralkom illum, il-ktieb ta' George Mallija li jismu Il-Professur Asfur fl-Ispazju. Kien hemm mijiet minnhom, jekk mhux eluf, u kull wieħed kien mimli aljeni u biżżejjed bombi biex jeqirdu d-dinja aktar minn darba. Il-flotta orbot dejjem aktar lejja u taru bla formazzjoni, bla doċċ. Immaġinajt ħsejjes ta' ħafna ajruplani jtiru f'daqqa, imma fl-ispazju ma kienx hemm ħoss. Taru fiskiet iżiġġu minn naħa l-oħra, donnom żnaża imnaffra, lesti biex jattakkaw l-għadu b'illa kbira, lesti għal-qerda u jien kont waħdi. Ħassejtni qed neleb u għamilt minn kollox biex nidritta. Kelli ġettijiet ta' arja kompressata imwaħla mal-apparat tal-ossiġnu u permezz tagħhom stajt inżomm wieqaf. Jekk inħossni qed inxaqleb lejn ix-xelluk ngħidu aħna, nispara l-ġett tax-xelluk għall-mument u nidritta. Imma fl-ispazju diffiċli immens tibqa' post wieħed, ma kelli l-ebda kontroll fuq id-direzzjoni ta' ġismi. U issa kienu kważi waslu fuqi. Stajt nara twieqi tondi jxelu bidwal strambi, jiddu minn bozzozz li min jaf li ma galassja produċewhom. Min fej kont, ma stajtx nara x'tip ta' magni kellhom. Ma kien hemm l-ebda ħiel ta' exhaust, vuol-diri ma kien hemm kienu qed jaħarqu l-ebda tip ta' fuel. Immaġinajt li kienu jisiltu l-enerġija mir-radjazzjoni li hemm fl-ispazju, ngħidu aħna r-raġġi kosmiċi li nħalqu minn supernova. Iva bil-fors li xi ħaġa hekk. U jien biss kien hemm bejnhom u bejn id-dinja tagħna. Dinja li ma kellix ħiel x'kien qed jiġri fis-smewwiet fuq rasa. Jien biss u l-arma li kelli fidi kontra mijiet li kienu se jattakkawni bl-aktar mod selvaġġ possibbli. Kif kien se jirnexxieli nwaqqafhom ma kelli l-ebda pjan sod. Kont naf biss li l-mument li kienu qrib biżżejjed biex ir-raġġi tal-arma tiegħi jilħquhom, nibda ntajjarhom mis-smewwiet wieħed kif kont għamilt kemm il-darba fil-video games. Imma darba ma kienitx logħba, darba kienet ħajja jew mewt. U mewt mhux għalija biss imma għad-dinja kollha. Issa, wasal il-mument, issa l-ewwel mill-attakkanti kien pass il-bot minni. Ollejt l-arma li kelli fidi x-xellugija, poġġejtili l-lemilija fuqha biex nissoqda, biex inwaqqaf ir-roda kbira li kelli minn rasi sa saqajja u bil-mod il-mod ħadd il-mira. Jien nemmen fl-spaceships, nemmen li għad xi darba jinżlu mis-smewwiet għalina. Ma nafx min għad joħroġ minnhom, fl-antik kienu jgħidu li l-aljeni huma rġiel żgħar ħodor b'widnejn ippuntati, iġorru l-ovelvers tal-laser u jiġu hawn biex jinvaduna. Ma nafx, ma naħsibx jien, ma tantx għandhom x'jambu għad-dinja tagħna, ma tantx qiegħda f'kundizzjoni tajba ngħiduha kif inhi. Naħseb li dawk l-aljeni l-ħodor kienu biss ħlejjaq li ħarġu mill-immaġinazzjoni tal-kittieba ta' stejjer li jien kont tant inħobb. L-għena tiegħi il-kodba tal-fantaxjenza. Mindu bdejt is-sekondarja u l-għalliem tal-Ingliż issuġġerilna ktieb li l-istorja tiegħu ġrat fl-ispazju, fil-futur, tani għalihom. Qatt ma kont inħobb naqra wisq, insomma xi wieħed lawnu lin meta kont fil-primarja, imma naħseb li għax qatt ma sibt kodba joġbuni. Dawn tal-fantaxjenza bħal ħatfuni u issa ma nistax nitlaqhom. Mhux għax tajjeb ħafna fl-Ingliż lanqas jiena s-suġġett tiegħi il-matematika, fih biss immur tajjeb ħafna, fl-oħrajn kemm inġaħġaħ. Ngħaddi ma nibrillax. Nammetti magħkom ngħir ftit għal dawk it-tfal sħabi li għalihom l-istudju qisu mhu xejn u jkaxkru lej kollha. Meta kont fil-primarja dik Katrin li kienet toqgħod ħdejna ngħidu aħna dejjem taqra iva, imneħira dejjem imdeffes f'xi ktieb imma rari jkunu kodba tal-iskola. Sa frattant hi dejjem l-ewwel. Telet miegħi s-sekondarja, imma omma u missiera ħtiġilhom imorru l-Awstralja għax kien hemm tzija li ma tiflaħx sew u ġabu permess u ħaduha magħhom. Ilni xahar ma nara. Imma floka hemm oħrajn dejjem fuq net fil-klassi. U jien
jien fin-nofs, l-alfu iż-żejjed u lanqas l-isfel wisq. Ngħaddi kemm nimxi l-qudiem, imma mhux tajjeb biżżejjed biex l-għalliema jiftakruni mill-ewwel. Ekku nħoloq punt tajjeb ħafna fil-ktieb tagħna ta' George Mallia l-importanza tal-qari u l-importanza li ssib propju dik it-tema li toġbok. Hawnhekk għandna dal-awtur li qed jgħidilna li jogħġbuh il-kotba tal-fantaxxjenza u lilkom sibtu ktieb li jaqbadkom ta' vera. Jiena sa frattant ħankompli naqra u nar naqa' l-istorja kif tkompli. Insellmilkom.